Ir-rapport dwar l-allegat abbuż li seħħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin fis-7 ta' April li għadda issa huwa konkluż. Il-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali mmexxi minn Manuel Mallija ippubblika l-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Il-Ministru Mallija kien talab li r-rapport jitlesta sal-24 ta' April u ħatar bħala chairperson tal-Bord ta' Investigazzjoni lid-Direttur tal-Rati Ċivili u Tribunali Frank Merċieqa. Fuq dan il-bord kien hemm iż-żewġ membri oħra li huma Patrick Murgo u d-Direttur tal-Probation u Parole Natalino Attard. Minn dan ir-rapport irriżulta li kien hemm 7 uffiċjali fosthom maġġur li ma rrappurtawx għax-xogħol. Kien hemm ukoll persuna oħra li għandha pożizzjoni ta' responsabilità li se jittieħdu passi dixxiplinarji kontriha. Abbażi tal-konklużjonijiet li ħarġu minn dan ir-rapport ġie deċiż li jittieħdu proċeduri kontra dawn is-7 persuni. Fir-rapport ta' investigazzjoni nkixfu diversi abbużi ġew interrogati 29 xhud maqsuma fuq 39 sigħa ta' xhieda. Ġie stabilit li min jaħdem fil-forn kienu jitilqu fis-7:30 minflok fit-8 għax għal snin hekk kien isir. Barra minn hekk ma kienx hemm sistema ta' duty officer u l-ebda sistema bil-miktub għat-talba tal-leave. Il-Chief of Staff tal-Ministru Manuel Mallija għalli l-ismijiet tal-persuni involuti mhux ser jiġu pubblikati minħabba li dawn ser jgħaddu investigazzjoni, imma r-rapport għal xi dettalji marbuta ma' sigurtà mhux ser jiġu pubblikati. Intqal li f'25 xahar kien hemm mal-100 ċirkostanza li d-dettalji mill-formula ta' tendenza tħassru. Minn dawn il-100 ċirkostanza 42 każ kienu jappartjenu lill-istess persuna. Jirriżulta wkoll li tmexxija tal-ħabs iltaqat biss darbtej fit-18 xahar. Intqal ukoll li fl-2009 l-Awditur Ġenerali kien diġà ġibet l-attenzjoni dwar in-noqqasijiet fil-mod kif tinżamm l-attendenza imma baqa' ma sar xejn. Silvio Xerri qal li dan l-abbuż kien isir b'mod regolari u sistematiku. Il-Bord innota wkoll li wara żjara tal-Ministru Mallija fil-ħabs ta' Kordin reġgħu bdew jintlew il-logbooks u l-vice sheets u dawn id-diskrepanzi enormi u tibdil fix-shifts ma baqgħux isiru.